Mindu kien żgħir kien abbanti fil-parroċċa tax-Xara, iżda qatt ma kien jgħid li se jasal biex jilħaq saċerdot. Għex tfulitu u żożitu bi ħruġ li kien jagħtih gost tal-mument. Iżda wara li temm is-sixth form anke permezz ta' rtiri, momenti ta' talb u għajnuna mid-diretturi spiritwali, beda jfittex il-ferħ illi verament jimla l-qalb. Qed tgħalix le. Jista' jkun hemm din ix-sejħa din ix-xrara ta' nar, ħanara x't tfisser, jiġifieri. U hemmhekk għażilt l-ibda tas-seminarju. Kellu mumenti fejn iddubita b'mod partikolari fit-tielet sena tas-seminarju. Is-sena fejn tista' tgħid kollox dar taħt fuq dak kollu forsi kont pjanajt, dak kollu li forsi immaġinajt kollox dar bil-kontra. Semmi fil-qasir, moment tas-sena barra, ġifieri t-tielet sena tas-seminarista hija il-moment fejn wieħed ikun qed jipprepara għal dik aħna nsejru sena intermedjar sena barra. U aħna ħabtet fis-sena tal-Covid allura kollox ġie pospost, kollox ġie mibdul, kollox iċċaqlaq. U f'dan kollu jerġa' kien hemm il-mewt ta' missier, ġifieri mument fejn stajt nistaqsa ħafna imma għaliex jien minn daqshekk nies imma jien. Żammu s-sapport tan-nies ta' madwaru u laħaq qassis fil-jum tal-ordinazzjoni jieqaf fuq żewġ mumenti partikolari. Itqiet li dejn kemm tal-isqof u kemm tas-saċerdoti kollha li jkun hemm qegħdin jipparteċipaw jiġifieri li tħoss il-qawwa tal-Ispiritu Santu hekk dak il-mument, kif ukoll ir-rid tal-paċi, ġifieri kemm dak tal-isqof, kemm tas-saċerdoti kollha li jkun hemm qegħdin ikollhom jiċċelebraw, kif ukoll imbagħad il-paċi lill-ommi, ġifieri kienu momenti fejn għalija kienu emozjonanti ħafna. Iżda fil-familja mhux Dun Matthew biss ħadin il-linja. Hu iż-żgħir l-uniku ħuh ukoll qed jistudja l-qassis. Għamilna xi żmien ngħixu s-senarju flimkien, ġifieri li tgħid għandek lil ħuk f'komunità żgħira wkoll huwa feeling partikolari, jiġifieri kulħadd maħniex l-istess, anzi żewġ apposti, però huwa partikolari ħafna x'taf li għandek lil xi ħadd close tiegħek ħafna, jiġifieri xi ħadd tal-familja li jista' wkoll jaqsam miegħek id-diffikultajiet u int taqsam miegħu wkoll id-diffikultajiet, jiġifieri għandek appoġġ partikolari anke f'komunità. Għalaq b'messaġġ lil żgħażagħ oħra bħalu illi forsi jħossu s-sejħa imma jibżgħu. Jien ngħidilhom tibżgħax, jiġifieri huwa riskju, bħal kull riskju tal-ħajja oħra, jiġifieri relazzjoni hija riskju. Kors università huwa riskju, ma tafx f'ħaj waslek, kull tip ta' xogħol huwa riskju. Kull tip ta' edukazzjoni hija riskju. Però jekk wieħed ħajibża u mhux ħajiddeċiedi, ħajibqa' fejn ikun, jiġifieri jien ngħidilhom tibżgħax iddeċiedi. Alla kif kien isejjaħ ħadu jsejjaħ, però jitlob li aħna nippruvaw u mhuwiex bibliva tagħna.